L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè niżel jgħid lill-poplu kull ma qallu l-mulej u kull ma ordnalu. Il-poplu wieġeb bleħen wieħed u qal kull ma qalilna l-mulej nagħmluh. Mosè kiteb il-kliem kollu tal-mulej u filgħodu qam bena qartal taħt il-muntanja u waqqaf 12 plier għat 12 tribu ta' Izrael. Imbagħad bagħat xi żgħażagħ minn ulied Izrael biex joffru sagrifiċċi u joqtlu oġġiela bħala sagrifiċċi taslim lill-mulej. Mosè ħa nofs id-demm u qiegħdu fi bwieqi u xerret in-nofs li joħor fuq l-artal. Imbagħad ħa l-ktieb tal-patt u qara minnu hekk li seta' jisimgħu l-poplu. Huma qalu kull ma qalilna l-mulej nagħmluh u nisimgħu minnu. Mosè mbagħad ħaddem u hu jroxxu fuq il-poplu qal hawnu d-demm tal-patt li l-mulej għamel magħkom skont dan il-kliem kollu. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Xirrot l-mulej għal-ġid kollu li għamel miegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Aziza fajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbib tiegħu. Jien qaddej tiegħek, bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbit tiegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Lilek noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intem li l-mulej l-wedjet tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. It-tien qari. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti. Kristu ġie bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġie. U daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bidejn il-bnedmin, jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art, u daħal darba għal dejjem fis-santwarju. Mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess, u hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gniedes u l-irmiet tal-oġla imraxxa fuq dawk li huma mnizza, jista' jqaddishom billi għatihom l-indafa tal-ġisem? Kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla. Jista' jnadda fil-kuxjenza tagħkom mill-emil mejjet biex taqdu lill-Alla ħaj. U għalhekk u medjatur ta' patt ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt għall-fidwa tal-ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem li hu għedhom. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Fl-ewwel jum tal-Azmi, meta kienu jissagrifikaw il-ħaruf tal-għid, id-dixxipli tiegħu qalu lil Ġesu: fejn tridna mmorru nħejju biex tiekol l-ikla tal-għid? Imbagħad hu bagħat tnejn mid-dixxipli tiegħu u qalilhom: morru l-belt u tiltaqgħu ma' raġel iġor ġarra ilma. Morru warajh u għejdu lil sit id-dar ta' fejn tarawh dieħel. Għallek li m'għallem, fejn il-kamra tiegħi li fija nista' niekol l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħi?
u jurikom kamra kbira fuq, imamra u lesta. Ħejju nemmek. U d-disċipli marru u daħlu fil-belt, u sabu kollox kif kien qalilhom hu. U ħejjew l-ikla tal-lejt. Huma jieklu, ħal ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, nawwilulhom u qal: ħudu, dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi f'idejh, rett il-ħajr u nawwilulhom, u l-koll xorbu minnu, u qalilhom: dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Tassew ngħidilkom li ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob imbit ġdid fis-saltna ta' Alla. Imbagħad kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-olja taż-żebbuġ. Il-kelma tal-mulej.